kisa jgħiduna tal-om labdit għandi rasi kaxxa tonda ippakjata bit-tawit naf nitkellem ħafna ilsna Taljanu bil-Franċiż ista l-akta li nitħawad ħaf bil-Malti u nofs bl-Ingliż f'nofsinhar ngħidlek good morning bil-lejl good afternoon happy birthday jekk tiżewweġ I'm mistaken għandi kun Josi babba ġewwa l-vini għandi blattan għal-Maltin u the-reason għax imħawwad għamma tiġenwin il-kustjoni mhix il-lingwa nuf nitkellem bil-kjolet biex tkun dorti minn fuq s'isfel trid taħwit perfett. Josi babba ġewwa l-vini għandi blattan għal-Maltin u the-reason għax imħawwad għamma tiġenwin il-kustjoni mhux il-lingwa nuf nitkellem bil-kjolet biex tkun dorti minn fuq s'isfel trid taħwit perfett. Mux il-lingwa nuf nitkellem bil-violet biex tkun mawti minn fuq s'isfel trid tgħix taħwit perfett. Biex tkun mawti minn fuq s'isfel trid tgħix taħwit perfett. Josi babba ġewwa l-vini għandi blattan għal-Maltin u the-reason għax imħawwad għamma tiġenwin il-kustjoni mhux il-lingwa nuf nitkellem bil-fjod tawit naf nitkellem ħafna ilsna Taljanu bil-Franċiż ista l-akta li nitħawwad ħaf bil-Malti u nofs bl-Ingliż f'nofsinhar ngħidlek good morning bil-lejl good afternoon happy birthday jekk tiżewweġ I'm mistaken għandi kun Josi babba ġewwa l-vini għandi blattan għal-Maltin u the-reason għax imħawwad għamma tiġenwin il-kustjoni mhix il-lingwa nuf nitkellem bil-kjolet Jaskuni kisa jgħiduna tal-om labdit għandi rasi kaxxa tonda ippakjata bil-let biex tkun mawti minn fuq s'isfel trid tgħix taħwit perfett. Il-kustjoni mhux il-lingwa nuf nitkellem